Settembru 2011 Gvern Nazzjonalista mmexxi mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi grazzi wkoll għall-ħidma tas-Segretarju Parlamentari Mario De Marco kien wetta estensjoni ta' ftit inqas minn €1,500,000 fil-promenad ta' San Pawl il-Baħar. Dan kien proġett kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea u implementata mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Lulju 2023. Il-Midja Laburista Pompi Qawwija rrapportaw illi tlesta xogħol infrastrutturali tal-Belvedere bi proġett t'investiment ta' ftit aktar minn €500,000. Komplementata b'konferenza tal-aħbarijiet immexxija mill-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo u komplementata wkoll bi pjanċa kommemorattiva għal dan ir-rinnovar fid-dawl u l-pavimentar. Dan kif wara 10 snin din iż-żona li kien investa fiha l-Gvern Nazzjonalista, Gvern Laburista kien ħallija tintelaq u wara l-istat ta' abbandun li tħallet fiha issa il-Labor qed jiftaħar li jagħmel xogħol ta' rinnovar illi kellu obbligu illi jwettaq. Ironikament l-unika oġġett li ma ġietx rinnovata hija propju l-irħama kommemorattiva illi kien kixef Mario De Marco flimkien mas-Sindku ta' dak iż-żmien grazzi għall-Galja. Din l-attitudni mhux l-ewwel darba li rajniha min-naħa tal-Gvern tal-Labor fl-aħħar xhur u snin imġiba ugwali f'diversi proġetti rinnovati ta' ġonna parks ftaqali f'osthom għall-familja u għall-annimali. Żoni li tħallu f'sitwazzjoni ta' żdingar fl-aħħar 10 snin sabiex imbagħad Gvern tal-Labor jipprova jnessi li kien propju hu illi ħalla dawn iż-żoni u spazji miftuħa f'abbandun għad-detriment tal-familji Maltin u Awġin.